Ir-rata ta' omiċidji f'pajjiżna hi klassifikata bħala baxxa ħafna meta mqabbla ma' pajjiżi oħrajn minn madwar id-dinja. Għal dan f'intervista ma' News l-istoriku tal-kriminalità Eddie Attard li studja dwar l-omiċidji li seħħu f'pajjiżna sa mill-1800 fil-perjodu li waslu l-Ingliżi f'pajjiżna. Issa aħna jekk nieħdu bħala medja forsi kellna 5 omiċidji jekk neħduhom għax ġili kollok sena bit-3 u sena forsi b7, imma itina jisu 5 omiċidji f'sena. F'din l-intervista Attard għalinna li minn dan il-perjodu f'pajjiżna ġew solvuti numru kbir ta' każi ta' omiċidju. U ssib li għaw Malta l-omiċidji solvuti jaqbes is-70%. Ġifieri, u dina xi ħaġa li tagħmlilna ġieħ, tagħmlilna onur. Mal-istoriku dwar il-kriminalità tkellimna dwar kemm ilhom jintużaw armi tan-nar f'delitti. Fost dawk li fihom kien hemm użu ta' arma tan-nar kien hemm l-ewwel omiċidju ta' din is-sena fir-Rabat fejn qatel Eric Borch ta' 27 sena b'żewġ tiri ta' senter. L-armi tan-nar kienu dejjem parti mill-armi ta' kienu jkunu jew biċċa kbira snieter, jew nkella armi bħal pistola, revolver u affarijiet bħal da. L-armi tan-nar ma' żmien bdew jiżdiedu anka u illum iva, illum għandna persentaġġ għoli ta' omiċidji imwettqa b'armi tan-nar. Eddie Attard qal ukoll ma' News li t-tilwim u l-argumenti u l-aktar fattur li jwassal għall-omiċidju fejn semma delitti li seħħu waqt dan. U di tat-tilwima ġalli ngħid li meta klassifikajt l-omiċidji kollha mill-1800, it-tilwima hija n-numru wieħed tar-raġuni li twassal għall-omiċidju. Fuq xiex kienet din it-tilwima, ġieli kienet fuq oġġett serju, gravi, u ġieli kienet fuq xejn, assolutament xejn. Pereżempju, għajt ma' każ imur lura ħafna li llum jitbissem min jisimgħu żewġ tirġiel qed jixorbu, wieħed qatel lill-ieħor għax bdiet tilwima u dit tilwima kienet bdiet min kien se jħallas. It-tnej insistew li jħallsu. Ġifieri, illum ma tantx tismaħħa.